Fid-dawl ta' nominazzjoni t-ingrid anka l-Magistrat fl aħarim għamed diskussjoni dwar l-interpretazzjoni ta' ċertu ruoli bħala karigi publiċi. Dan għalix il-Kostituzzjoni Maltija t-projbixi li kunu servew fċertu kummissjonijiet jew autoritajiet millin ħatru f'karigi publiċi fi zmin tliet snin. Kien rapportat li qudiem il kommissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizja, il-Ministru Owen Bonici fakkar kif taħt gvern preċedenti Il-Magistrat Francesco de Pasquale nħatar fuq il-Bank tal-ġudikatura propju sentejn u nofs wara li tem l-irwol tijaw fil-Kommissjoni Olimpiji. Fil-waqt il prim mħalle femeritu Joseph Said Pulucino nħatar ombudsman immedjatament wara li waqaf servi bħala ċermen tal-autorita ta' xandir fl-2005. Dan kollu għajjem aktar dubi dwar l-interpretazzjoni tal-Kostituzzjoni bid dekanta tal-Fakulta tal-Liġi fl-Università ta' Malta isostni li jemżon kjarifika biex kwalunkwe inċertezza tkun eliminata. Il-professur Kevin Akulina għaldan f-kommenti mal multa Today b'referenza l kariga tal ombudsman li skont stes li stess kostituzzjoni huwa uffiċjal tal-Parlament. Iżda fil-waqt li uffiċjali oħra tal-Parlament huma espressament mnizla bħala uffiċjali pubbliċi, il pozizjoni muxċara fil każ tal-Ombudsman. Il-professura kulina għalli idealment il-Kostituzjoni għandat nizzel specifikament jew kella teskludi għal-kollox li l-Ombudsman uwa uffiċjal publiku. Sallum la l-Kostituzjoni u lan asla dwar l-Ombudsman ma jċaraw din il-pozizjoni. Iżda minn din l-inċertezza fl-2005 l-Gvern Nazjonalista maħa ebda parir uffiċjali u baħaddej bil-ħatra ta' Joseph Said Pulucino bħala Ombudsman ftit wara li spiċċaw minn ċermen tal-awtorità ta' xandir. Sajt Pulucino kien ikkonfermat ombudsman għal terminu ieħor ta' ħames snin fl-2011.